nofru din l-Ewkaristija għal Ruħ Emanuel Paċ. Knisja llum tagħmel il-tifkira ta' Santa Agata Verġni u Martri. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Kieżis ħuti jejjewni naqdu l-lum f'talba ħirqana l-Omna Marija u mill-ġdid hekk impoġġu l-isqof George Buġġejjel, l-isqof ta' Tripoli, li propju ġie jagħmel l-aħħar vista tiegħu qabel għada jħalli mill-ġdid pajjiżna biex jerġa' jmur fi Tripoli ħalli jkompli jaqdi l-missjoni tiegħu. Jew aħna wkoll mhux aħna li hawn preżenti imma dawk kollha li qegħdin iseguna permezz tal-mezzi soċjali inkomplu insostnuh bit-talb tagħna ħalli jkun preżenza ħajja tal-mulej fost dawn ħutna. Jew flimkien narfu n-nuqqasijiet tagħna ħalli nitolbu maħfra lil Alla. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li rġajt taħtilna t-triq lejn is-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina mulej il-maħfra ta' dnubietna għat-talb tal-Verġni u Martri Santa Agata li dejjem sabet grazzja qudiemek għas-safa ta' ħajjita u għal-qawwa li wriet fil-martirju tagħha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalli mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien mar is-Sultan Salamun f'Gibon joffri s-sagrifiċċji hemm. Għax post is-santwarji dak kien l-aqwa wieħed. Salamun offra 1000 offerta tal-ħruq fuq dak l-artal. F'Gibon il-mulej der il-Salamun fil-ħom bil-lejl. Itlobni x'natik, qallu Alla, u wieġbu Salamun. Inti urejt tiba kbira mal-qaddej tiegħek David missieri, tal-li hu mexa quddiemek bil-fedeltà u bil-qdusija u bl-onestà miegħek. Għadek sal-lum turih din it-tiba kbira tiegħek. Int li ħallejt il-wieħed minn uliedu jieħu postu illum fuq it-tron tiegħu. Bekk issa mulej Alla tiegħi li qaddej tiegħek għadek kemm ketni sultan flok David missieri. Iżda jiena għadni dakxejn ta' żagħżugħ bla ma naf mnejn għandi ngħaddi. Il-qaddej tiegħek sab ruħu f'nofs dal-poplu li jien għażilt. Poplu hekk kotran li ħadd ma jista' jgħoddu jew iqisu. Għati għalhekk il-qaddej tiegħek moħħ ħafif biex jifhem, biex jista' jmexxi l-poplu tiegħek u jaraf it-tajjeb mill-ħażin. Għax inkella min jasal biex imexxih dan il-poplu tiegħek ta' kotra kbira? Il-mulej ħagost li Salamun talab dil-ħaġa. Għalhekk qallu Alla, la darba tlab dil-ħaġa u ma tlabtnix omor twil, jew għana jew il-ħajja tal-edewwa tiegħek. Iva, tal-li tlabt li taraf tifhem kif għandek tmexxi, hawn jien se nagħmel kif qed int. Qed nagħtik moħħ għaref u għaqli, hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek, u anqas warajk ma jkun hawn. U imkar dak li ma tlabtnix se nagħtihulek, sew ġejt sew glorja, hekk li ma jkun hawn qatt sultan ieħor bħalek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sarm responsorjali. Mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. Kif jista' żagħżugħ jimxi safi fit-triqtu billi jħares il-kelma tiegħek? B'qalbi kollha jiena nfittxek tħallinix nidbiet mill-kmandamenti tiegħek. Mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. Jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrik. Imbierek int mulej
għallimni il-kmandamenti tiegħek. Mulej, għallimni il-kmandamenti tiegħek. F'xoftejja jiena nxandar id-digriti kollha ta' fommok, nifraħ fit-trek tal-preċetti tiegħek, daħskieku kelli il-għana kollu. Mulej, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. In-nax tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien l-apostli reġgħu ġew ħdejn Ġesu u qalulu kull ma kienu għamlu u għallmu. U qalilhom: ejjew miegħi intom biss waħedkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u anqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Marru mela bid-dgħajsa weħidhom lejn post imwarrab, imma n-nies rawhom sejrin. Kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġu rlem bil-mixi nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. Xi niżel l-art mid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom naċ bla m'għandhom raj u qabad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej. Missier Ħanin infaħruk nirringrazzjawk li ġbartna flimkien għal din l-Ewkaristija. Minn qalbna pafisem Ġesu nitolbuk imlina l-koll bil-preżenza u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu nitolbu. Nitolbuk mulej għal-mexxejja tal-ġnus biex fuq l-eżempju ta' Salamun jixxenqu jitolbu minn għandek qalb li tara fit-toroq tiegħek. Għati l-mexxejja tagħna madwar id-dinja mulej il-grazzja li fit-tmexxija tagħhom ipoġġu fiċ-ċentru dejjem id-dinjità tal-bniedem b'kuxjenza safja fit-tfittxija ta' rida tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej għar-rajja spiritwali tagħna madwar il-Knisja, mu speċjali għal-ħuna Patri George Buġejja. Nitolbuk sabiex inti tieqaf miegħu fil-missjoni li għafdajtlu, ħalli lura fid-djoċesi tiegħu kun verament ġbija u sinjal ħaj tal-preżenza tiegħek qalb il-poplu tiegħek. Nitolbu. Mulej Ġesu, nitolbuk biex linna l-kol timlinna qalbna b'din il-ħniena tiegħek illi twaslek illi dejjem tagħmel xi ħaġa għal bniedem li ma tiqafx tħares lejna u ma tagħmel xejn. Nitolbuk mill-qalb sabiex kull wieħed u waħda minna ikonna sem minn din il-kompassjoni tiegħek. Għatina għajnejk biex naraw, għatina qalbek biex inħossu, għatina jdejk biex naħdmu f'ismek. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li matul din il-pandemija qegħdin ibatu. Jaqaf magħhom kun inti l-fejqan, kun inti l-faraġġ tagħhom, jaqaf mal-frontliners kollha tagħna. Nitolbu. Nitolbuk għal familji kollha mulej li għaddejjin minn żmien ibes fi żwieġ fi relazzjonijiet ta' bejniethom. Nitolbuk sabiex bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek ikun hemm il-fejqan, il-maħfra, rikonċiljazzjoni. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li jiġu jitolbu hawn f'dan is-santwarju bl-interċessjoni Tomna Marija ta' Pinu. Jaqaf magħhom int mulej, ara l-qalb tagħhom, isma' l-karba tagħhom, iġbidhom lejk, għamel li jiskopru lilek u li din tkun l-ikbar grazzja fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Missier Ħanin, grazzi mill-qalb tat-talb kollu li inti smajt li qed nagħmlulek wis iktar tat-talb li hemm moħbi f'qalbna għax ma nafuhx kif nisprimuh ħlief f'ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.
Nitolbuħuti biex dan is-sakrifiċċju tagħna u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem u lejn is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek biex fuq l-eżempju ta' Sant'Agata niksbu frott ta' qdusija minn din iċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-passjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il fuq. Nerfhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex Sant'Agata ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġib, meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-ard waqt li bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 li Alla tal-eżerċiti. Ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ora ta' smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ora ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti jelajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u wixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mew tiegħek mulej xandru bil-ferħ u minn tiegħek nistennew b'samadizjoni fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna jnieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqof George u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza Marija u Malla, żewġa San Ġusepp, l-Apostli San Franġis, Santa Klara, Sant'Agata u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa flimkien intennu talba li l-mulej Ġesu jgħallimna. Missierna li inti fis-smawiet,
يتقدس اسمك، تيجي سلطنتك، يكون اللي تريد انت كيف في السماء اجري وفي الارض. خبزنا تاكل يوم اعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوهات يارينا، ولا تدخلنيش في تجري، استهلسنا اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني. أعطينا في الطيب والهنيناتيك الباچي في زمننا باش نكونوا هيلسا دايم مذنوب ومحارسة من كل انكويت. احنا ونستناو ونتماو إلينا والميجيا دا سالفاتور تانا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات للأبوستل تيك نهللكم إسلام ناتيكم إسلام تيي. لا تحارسش لين ذنوبيتنا، إذا هارس لي الفيدي تالكنيسيا تيك. أتي أسلم ولا دالي أنت تريد فيها، أنت اللي تعيش والسلطان al dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta'Alla, nek il-nubiet tad-dinja Ħaruf ta'Alla li tneħħi l-nubiet tad-dinja Ħaruf ta'Alla li tneħħi l-nubiet tad-dinja nagħtina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub ta' d-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tiegħu. If to have all
Nitolbu. Aħna winġeddu it-tifkira tal-martri tiegħek Sant'Agata, tmajtna mulej bil-ġisem imqaddes u d-demm għażiż ta' ibnek il-waħdini. Żomna sal-aħħar marbuta miegħek fl-imħabba u għamel li ngħixu bik u ninġibdu lejk bi Kristus Sidna. Nidu fl-imkien tleta famarijiet il-Madonna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Tlopalina qaddisa Marija Umm Alla, xkun il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.